nibdew biex nieħdu naqra paragun kemm jikkalmaw naqra l-imħuħ. Mal-eutanasja, li xorta ovvjament għaw in-nies divided, imma speċjalment end of life, meta provajt kollox u meta jenna f'bnidem jgħat iħta sodda li anka tajt dix ħajjaj, insibuha faċli li tajt isma' titfi il-life support. Sakemm dak l-ewwel grad, it-tieni grad huwa li mhux actually titfi il-life support imma you actively do something to bring about that. Jew injection, velenu u xinu. Sawa. Fin-nies għandna naqra problema. Imma xorta ssib għandi l-impressjoni li iktar nies jaċċettaw l-eutanasja qabel jaċċettaw l-abort. Sewa, qed ngħid fin-nies għandna problema għall-annimali għadha kontra. Għall-annimali l-etika aħna naħdmu bil-kontra, jaraqdi dak il-kelb, għad ħażin meti, tħalliħi sofri għamel, imma ħabba li anka l-lingwa, Platun, minn fej ġejna, mux nidħol fiħax toħraġni mill-argument, fej jidħol il-bniedem hemm il-non si tokka, sewa, issa jiġri li jritu kollu xo. Imma, fej jidħol eutanasja ħafna nies jgħidu wasal fl-aħħar ma tista' tagħmel xejn, vili jew krudili li ġastajdlu ħissa qod stenna l-mewt bil-mod. Hekk jgħid ħażin. Aħjar ma tistax tkun qar, ħatkun qar biss sakemm ġismek iġiedi u fl-aħħar tmut. Illa ħaġiet tikkundannani għal di. Issa, f'każ ta' eutanasja nitkellmu fuq dejjem għax qed inqabbel ma' għax abort kelma kbira enormi, qed inqabbel abort l-ewwel 2 weeks hawnhekk. Min qed jirċievi l-eutanasja jgħid fi stat ħafna iktar avvanzat u cognitively developed u aware u x'naf jien minn x'qed jiġri hemm, mela x'izomna li nissalvagwardjaw ċelloli li jaqqas biss kapaċi nidentifikawhom bħala individwijiet, bħala bniedem iwa dak il-ġinom, dak il-genes, id-DNA. Sewa, u turi ġa potenzjal bħala tool, bħala development, bħala imma. Dak il-potential qed nibda nqisu actual, jekk qed nissalvagwardja daqs li kieku diġaw. Sewa, għax xi ħadd ħajalaq 18 sena u jkun jista' jġib il-liċenzja ma jfissirx li għax għandu 7 snin, ejwa ta' kwistjoni ta' żmien u jkollu 18. Mur suq. Lehu. Il-ħaġa nemnuha hu fil-fatt. Mbagħad nitkellem. Imma nemnuha speċa għalhekk taqbadna diqa kbira meta nisma' fuq tfal li jmutu. Għalfejn taqbadna diqa kbira milli meta nisimgħu li t-tagħlim it-tajjajti per Imma għax il-potenzjali hija xi ħaġa li aħna nistgħu nikkonċepuha pjuttost faċilment bħala umanità. Mela tlaqna?